Il-nomi ta' Anthony Burch kienet kompletament inaċċettabli wara l-ammissjoni ċara u tonda mamula minnu stess. Eksosna l-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Ġustizzja Karola Kwilina f'konferenza tal-aħbarijiet, akkumpanjat mid-deputati nazzjonalisti Adrian Delija u Julie Zara. Konferenza li sejħet wara li Burch, li ġie nominat mill-gvern biex imexxi l-autorità tal-ippjanar, ammetta huwa stess li snin ilu kien ingħata envelop bil-flus biex jixxaħħam envelop illi hu ma kienx aċċetta iżda li dwaru m'għamilx rapport lill-Pulizija u insista li m'għamilx xejn ħażin. Fil-Parlament, Karola Kwilina fakkar illi l-Kumitat tal-Ħatrijiet Pubbliċi huwa fdad biex jara persuna taqdim xogħla sew iżda n-nomina ta' Anthony Burch ma' l-ewwel sabet intob. E kif huwa stess semma dan il-każ ser jissimu ta' allegati xin. Fil-waqt li Karola Kwilina minnu fih maramel rapport il-Pulizija żvela kif il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa ma kellux ħin għalih. Il-persuna illi deret qudiem il-Kumitat għandha l-informazzjoni li hemm bżonn biex il-Pulizija jkunu jistgħu jaslu għal persuna illi pruvat tikkorrompih. U għedtilhom ukoll li jiena fimt illi s-Sur Burch irid jitkellem u li allura għandhom joffrulu il-protezzjoni biex huwa jiġi trattat bħala whistleblower għall-effetti kollha tal-liġi u allura jkun jista' jikxef lil min ipprova jikkorrompih. Waqt il-grilling li kien qiegħed isir fil-Parlament, Anthony Burch li kien nominat mill-Ministru tal-Ippjanar Stefan Zrinzo Zoppardi sabiex jinħatar chairman tal-Awtorità tal-Ippjanar ammetta illi marrapportax dal-attentat ta' tixħin. Darba ġie wieħed fuq il-Pulizija u rid tittini envelop u jiena dak il-ħin tlaqt il-ġewwa u qatt lu tkellimniex iżjed. Ma nafx minu u ma ħixtiex inkun naf minu. X'għamilt dwar dal-każ? Li għamilt li jiena dak il-każ imbagħad ma bqajtx niffollowjah. Irrapportajt is-superjuri tiegħek dwar dal-każ? Li ma kontx irrapportajt, għax ħassejt li forsi kien xi ħaġa mhux daqshekk. Fil-waqt li Burch insista li kien irrifjuta li jinxtara madana kollu meta mistoqsi mill-membri parlamentari nazzjonalisti Adrian Delija u Karola Kwilina u ammetta li ma rrapportax il-każ lill-Pulizija. Ma ħassejx li għamilt xi ħaġa ħażina dak iż-żmien. U ma ħassejx. U mhux tħoss illum l-obbligu illi dwar din tieħu passi jew le. Għaddew ta' xi sena, għaddi ġimgħa. Jekk irid nieħu passi qas naf għax la naf x'każ kienu u la naf min kienu xejn. Ma dak iż-żmien kont taf li. Naf li kien hemm każ ta' każ fil-bidu li prova xi ħadd jista' jkun prova jgħid grazzi da. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet id-deputati Adrian Delija insista li l-Ministru Stefan Zrinzo Zoppardi għandu jġor ir-responsabilità għaliex kellu jagħmel l-iskrutinju meħtieġ qabel għażel lil Anthony Burch. Il-Ministri għandu jkollhom l-obbligu il-nominazzjonijiet kollha li jagħmlu l-iskrutinju isir qabel, isir b'mod serju u niġu preżentati f'dan il-Kumitat bl-informazzjoni kollha qabel ma nkunu kapaċi illi niddeċiedu. U ansista kif il-Ministri tal-Gvern matul il-laqgħa tal-Kumitat tal-Ħatrijiet Pubbliċi xorta waħda baqgħu jiddefendu din l-ammissjoni daqs li kieku kienet l-aktar ħaġa normali. Ta' fil-waqt li stqarr li din hija ġlieda fil-mentalità kif sostna li l-ħażin jibqa' ħażin jagħmlu min jagħmlu. Id-Deputat Julie Zara minnaħa tagħha saħqet illi kien biss bl-impenn tad-Deputati Nazzjonalisti illi dan il-pass ittieħed kif kien mistenni għax li kieku għall-Gvern tal-Labor kollox kien jibqa' dej b'mod normali. F'dan il-każ aħna naraw illi anka il-min innominaħ il-dan il-persuna f'dan il-każ kun il-Ministru li innomina l-Sur Anthony Burch għal din il-kariga jidher li m'għamilx biżejjed skrutinju fuqu ma kellux informazzjoni biżejjed biex jara lil dan il-persuna ikun f'din l-awtorità u r-responsabilità li ħajkollu. Intant il-Ministru Zrinzo Zoppardi ħabbar illi informa li l-Anthony Burch li n-nomina tiegħu ġiet irtirata. Deputati Nazzjonalisti membri fil-Kumitat minnaħa tagħhom insistew illi ma jistax ikun illi il-Ministru ma jagħmel xogħlu qabel ma jippreżenta n-nomina tiegħu qudiem il-Parlament war minn hekk jekk Burch kien ċar darbtejn dwar dan it-tixħim, jiġifieri anke qudiem Zrinzo Zoppardi, is-sitwazzjoni hija għar milli wieħed jaħseb.